Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li f'Awwissu li għadda l-għadd ta' turisti li waslu f'Malta żdied b'6.7% u laħaq kważi 339,000 turist meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena illi għaddiet. Iċ-ċifri tal-NSO juru li aktar minn 313,000 turist żaru l-Gżejjer Maltin għal btala waqt li aktar minn 9,600 oħra ġew Malta għal skop ta' negozju. Joħroġ ukoll illi t-turisti li ġejjin minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea żdiedu b'aktar minn 8% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. L-istatistika tal-NSO turi wkoll li l-għadd tal-jili li t-turisti qattaw f'Malta f'Awwissu żdied b'5.8% meta mqabbel ma' Awwissu tal-2018 u laħaq 2,900,000 lejl. Biċ-ċifri joħroġ ukoll li f'Awwissu t-turisti ħallew fil-bwiet tal-Maltin aktar minn 329 miljun euro, jiġifieri żieda ta' 2.8%. L-NSO żied jgħid li fl-ewwel 8 xhur tas-sena bejn Jannar u Awwissu żaru l-Gżejjer Maltin aktar minn 1,800,000 turist, żieda ta' 4.8% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. L-jili li t-turisti qattaw f'Malta żdiedu bi 3% u laħqu 13,200,000 lejl. In-nefqa tat-turisti fl-ewwel 8 xhur tas-sena laħqet il-1,5 biljon euro, żieda ta' kważi 4% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Ras għal ras, it-turisti ħallew f'Malta aktar minn 800 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.